Il-proġett fi Triq il-Kosta se jidħol fażi ġdida. Fil-fatt minn nhar it-tnejn 27 ta' Lulju sal-ġimgħa 31 ta' Lulju, Triq il-Kosta bejn Baħar iċ-Ċagħaq u Triq Martin Luther King se tkun magħluqa għat-traffiku. Għaldaqstant aċċess għar-residenti u postijiet kummerċjali f'Baħar iċ-Ċagħaq se jkun minn naxxar. Fi stqarrija Trasport Malta ħeġġet lis-sewwieqa li jgħaddu mill-imsida biex jgħaddu minn Triq ta' Sliema mill-Junction tal-Kappara. Se jkun hemm aċċess minn tal-Ibraġġ fis-swieqi għal Triq tal-Balal. Il-karozzi minn San Pawl il-Baħar se jgħaddu minn Bummarrat jew minn Triq is-Salini sat-Tela tal-Lawammu. Jistgħu jgħaddu wkoll minn Triq ir-Ramla fil-Matab. Transport Malta tafża li se toffri servizz ta' shuttle bejn Buġibba u Baħar iċ-Ċagħaq. Fil-fatt rotot 12 u 222 se jgħaddu minn Triq is-Salina t-Tela tal-Lawammu lejn San Ġwan u mbagħad lejn il-Mini li waslu għal Paċeville. Rotta X1 se tgħaddi minn Triq is-Salina, it-Tela tal-Lawammu u l-bypass tal-Gargur. Imbagħad iddur minn Triq il-Wied tal-Liklin lejn il-bypass ta' Birkirkara u l-Università biex tkompli bir-rotta normali. Dan kollu biex kif spjegat il-koordinatur tal-proġett Kylie Borch Marks, xogħol ta' asfalt f'parti minn din it-triq ikun iffinalizzat. Fil-fażi li jmiss tax-xogħlijiet ħankunu qed niffukaw biex nagħtu l-aħħar żewġ saffi ta' asfalt fuq karreġġata minnhom bejn iċ-Ċatt il-Palm Baħar iċ-Ċagħaq u l-erja li nafuha bħala tal-White Rocks. Malli jingħataw dawn iż-żewġ saffi ta' asfalt allura nkunu nistgħu ngħidu li dil-parti tat-triq ukoll tkun lesta mix-xogħlijiet tal-asfalt. Sa issa l-parti ta' bejn l-Alis u l-Matab hija lesta mix-xogħol ta' asfalt, kull ma jonqosu li jitwaħħlu tabelli dwar fit-toroq u sinjali ta' traffiku.